Il-Papa Franġisku laqa t-talba li saret mill-Ordni Franġiskana biex Donald Bellizzi jitkeċċa minn Qassis wara li weħel il-ħabs hekk kif instab ħati li abbuża sesswalment minn ġuvni. L-Ordni Franġiskana bbażata f'Ruma kienet talbet lill-Papa biex ikeċċi lil Patri Donald Bellizzi. Teknikament, l-Arċisqof Charles Scicluna ma setax jieħu azzjoni peress li l-Patri kien membru f'ordni reliġjuża. Il-Papa ta' d-dispensa d-digriet li ħareġ mill-Vatikan ix-xahar li għadda. Wara li ħareġ id-digriet kien imiss lil Donald Bellizzi li jiffirma u bekk tneħħa minn saċerdot u Patri Franġiskan. Donald Bellizzi ta' 50 sena huwa wieħed minn fost 84 persuna li jinsab imniżżel fuq ir-reġistru ta' dawk li abbużaw mit-tfal. Donald Bellizzi ex kappillan ta' Burmarrat kellu sentenza ta' 3 snin ħabs ikkonfermata fl-istadju tal-appell wara instab ħati li abbuża minn tifel. Il-każ beda fl-2010 meta t-tifel kien qed jiġi mġiegħel jimmasturba u jagħmel atti indiċenti fuq il-Patri. Min xhieda li ngħatat anke mill-familja tat-tifel l-identità tagħha ma tistax tiġi żvelata fuq ordni tal-qorti, it-tifel kien jittieħed f'dar tal-irtieri f'Burmarrat u anki mal-Sarforn għal taħdidiet tal-vokazzjonijiet u hawnhekk il-Patri kien jabbuża minnu. It-tifel kien spjega kif il-Patri kien anki masturba lilu anke fi żminijiet differenti f'kunvent fir-Rabat meta tkun ġejja xi festa fejn kien ikun se jsir l-armar għal ġimgħa l-kbira. Bejn it-tifel u l-Patri anke sess orali kien spiċċa seħħ. Fil-qorti ntqal kif Father Donald Bellizzi spiċċa jsir ħabib tal-familja tal-vittma u anke kien imur jiekol għandhom. Hawnhekk it-tifel kien jitla f'kamartu meta jara wiċċ il-Patri u l-ġenituri tiegħu intebħu li hemm xi ħaġa stramba. Kien hemm żmien ukoll meta Father Donald Bellizzi neħħewlu l-abbatini u tfal mis-servizzi reliġjużi li kien jagħmel u hawn staqsa lil dak li kien abbużah jekk tkellimx xi ħaġa.